Preview. Preview. Illa teba kulħadd sħabi Milanisti u anke mhumiex nistgħu ngħidu li bdejna l-weekend, skużawni, l-ġimgħa b'ġimgħa pożittiva wara rebħa importanti u logħba mill-isbaħ li Milan għamlu San Siro l-ħadd ma nofsinhar bl-iskor ta' 3-0. Għalija kienet naqisbaħ għaliex kont preżenti hemmhekk. Logħba li naħseb rajna il-vera tim ta' Milan li sibna x-xibka wara ftit minuti permezz ta' Tijani Reinders u mbagħad inkitbet storja oħra fit-tim ta' Milan meta Simic sab ix-xibka dan huwa t-tielet persuna li għamla wara Pato, Paloschi u l-bieraħ hu. Però tajjeb ngħidu fuq dal-gowl. X'ifisser dal-gowl? Dal-gowl ifisser kemm verament it-tim ta' Milan qed jaħseb mhux biss fil-preżent imma anke wkoll fil-futur. Nemmen li plejers bħal Simic u Camarda naħseb ħajkunu il-qudiem wieħed minn dawk it-top players tal-Milan. Meta ngħid top players bħal Matteo Hernandez u Leao nemmen illi Simic u Camarda ħajkunu wieħed minn dawk. U mbagħad Okafor sab ix-xibka lejn l-aħħar ftit tal-minuti. X'kien hemm negattiv fil-partita? Milan jidħol iskors wieħed xejn sa 32 minuta sakemm sibna t-tieni gowl, ix-xibka tat-tieni gowl. Monza kellhom fejn jibdu l-iskor tal-logħba però sabu l-Mike Magnon u d-difiża preparata sew għalkemm kien hemm xi żbalji min-naħa ta' Rafael Leao illi għamel l-esset ta' Simic però kulħadd jistenna ħafna aħjar minn plejer li huwa mħallas ftit il-fuq minn 7 miljuni. U s-soltu sfortunatament x'kien hemm żewġ injuries oħra, Okafor u Popeka illi ntemmet is-sena 2023. U illum ħabbru il-tmexxija ta' Milan ħabbru illi għamlu bidjiet fil-fiżjoterapija. Kif jgħidu l-Maltin m'għandhomx għaġla għax jien għalija nemmen li suppost din il-ħaġa ilha li saret ħafna xhur ilu. Però ġew it-3 punti. Kienet logħba speċjalment għalina l-Milanisti speċjali għaliex għalaqna 124 sena mindu dal-klabb storiku li rebaħ 7 Champions Leagues mhux tripletta biss waqaf hemm. 18 skudetto ġifieri l-iktar tim fl-Italja illi kiseb storja u naħseb wieħed mill-iktar timijiet illi għandu fans fid-dinja. U wkoll Milan Monza tfakkarna f'memorja tal-eks President Silvio Berlusconi li naħseb li kieku mexxu kieku naħseb it-tim tal-Milan ma jeżistix. Infakru jekk immur lura fl-20 ta' Frar tal-1986 Berlusconi ħa lill-Milan taħt idejh u hemmhekk wara the rest, kif jgħidu l-Ingliżi, the rest is history. Naħseb l-iktar president li rebaħ tazzi f'din id-dinja s'issa. Ovvjament kienu 3 punti ferġett importanti, però erġajna kellna żewġ injuries ta' Popeka u Okafor illi nispjera li fis-sena li ġejja innaqsu ħafna minn dawn l-injuries forsi għalkemm diffiċli għax nemmnu li l-Inter kemm huma laki u għandhom x'naqra għajnuna mir-referees il-metodu ta' kif jilagħbu ħadd ma jista' inneħħihulhom u nemmen li dis-sena huwa diffiċli ferm biex jitilfu l-kampjonat. Però l-Malti jgħid waħda, it-tiġġija sal-barkun. Jiġifieri kollox jista' jiġri. Jiena video qasir ħafna dak kien kollox minn naħa tiegħi. Nawgura lilkom u l-eżistakom il-miliet u s-sena tajba u niltaqgħu f'Jannar li ġej 2024. Nixtieq minn qalbi nirringrazzja l-editur Antonello Qabjera ta' din l-opportunità li tani biex jiena nkun nista' wassilkom dawn l-analiżi u intom tal-li dejjem issegwuna u lill-sponsors tagħna kollha kemm huma. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, grazzi u l-lejl tajjeb.
wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Nilqakom miegħi Kert, l-YouTuber ta' Arsa, programmi ieħor Mixzone. Ħanitkellem magħkom dwar il-logħba tal-beraħ lura bej Arsenal u Brighton. Kienet logħba fil-fema tiegħi kontrollata minn tal-Arsenal mill-bidu sal-aħħar. Brighton qatt ma dieru perikolużi li jistgħu iweġġawna f'xi momenti fil-logħba. Kellna fil-fema tiegħi bħalissa b'inġirta parti dawn huma laqwa 11 li kien hemm il-gowler xorta d-naqaxettiku biss, però dak jħallu f'idej Arteta għaliex hu jaf x'inhu l-aħjar għat-tim. Però bħala players għalija Zinchenko, Gabriel Saliba, White, Odegaard, Rice, Havertz, Saka, Jesus u Martinelli. Inni ngħidha mill-bidu tas-staġun għandna bżonn striker, biss però xi nibda nara dawn il-logħba mbagħad hemm problema, il-minħa taqla minn quddiem, għandna 3 players veloċi ħafna, 3 players li ħin kollu ikollhom iktar touches fin-naħa tal-opponent. Kulħadd jaf il-logħba tagħna nibbażawha minn Saka u Martinelli prattikament. U ma jtaġġix wingers fil-Premier League bħalissa statistikament li kellhom ħafna touches tal-ballun, turi dominanza fid-tim, kemm it-tim tal-Arsenal bħalissa jilgħab ħaj ħafna fin-naħa tat-tim avversarju. Qelibna is-saħħa li Brighton jieħdu punti minn fuqna meta jilagħbu away magħna. Il-bieraħ urejna li waqqafna dan ir-rekord kif qal De Zerbi wkoll inni ngħidha wkoll li bħalissa bl-Arsenal bħala futbol huma l-aqwa tim. Mniex nara timiet li jilagħbu l-futbol qed nilagħbu aħna bħalissa. Ngħidha b'rasimolija di alright mhux qed ngħid li aħna l-aqwa tim bħalissa, biss però għalfini ta' futbol m'hemm ħadd li qed jilagħab il-futbol qed nilagħbu aħna. Jiena di rajta meta kemm ma telfu ma' Aston Villa kulħadd jaf ġara dik il-kontroversja sieħa tal-VAR, però Aston Villa fl-opinjoni tiegħi wara l-gowl mietu laqas pruvaw joħorġu bil-ballun jiġifieri jiddefendu inkollu ġejjin aħna inkollu konna ħafna perikolużi u dik swibna bħala telfa, però biraħt lura mal-Brighton urejna li aħna verament dominanti f'kull aspett tal-logħba, f'mod kif niddefendu u kif nattakkaw, li ftit timijiet kapaċi kif għamlu Aston Villa jirbħulna. Rebħa li tiswina, switinna wkoll għax imbagħad kulħadd jaf ġara warajna meta lagħbu Liverpool ma' United, nerġgħu tlajna fil-quċċata tal-klassifika, staġun twil, baqa' ħafna lob, konfronti diretti wkoll, il-logħba li ġejja mal-Liverpool, hija logħba li verament tista' tiġġustifika ħafna affarijiet. Jistgħu jiġu jaqbżuna b'10 punti, nistgħu nkomplu nkabru vantaġġ aħna b'4 punti, jiġifieri kollox jista' jiġri. Nistennew naraw. Niġu għall-performance tal-players, nabdu individwi bħalissa lajta madwar support tal-Arsenal hija Kai Havertz. Jiena li fl-opinjoni tiegħi bħalissa qed juri dawk il-60 miljun li nfaqna fuq x'kapaċi jagħmel. Wera x'kapaċi jagħmel, skurja 4 goals ukoll fil-lig. Bħalissa d-dejjem forma verament tajba ħafna
U ninsaw għal-mod li skurja, anka mod kif qed jilgħab Kai Havertz bħalissa dak ir-rol ta' number 6 li jiddifendi, jattakka, ninsew ħafna dettalji fil-futbol li ftit supporters li ovvjament m'iniex coach, biss però dettall verament importanti li ma tantx forsi hawn min jarah huma dawk il-ġirjiet li jagħmel fl-ispazju Kai Havertz u ġieli eżempju il-midfielders tagħna ma jarawx mill-ewwel dik il-ġira li jkun għamilha kemm darba ma' Aston Villa u reġa' għamilha mal-Brighton u mal-Brighton swiet il-gowl. Wara il-gowl ġie minn kontrattakk, ġifieri kellu iktar spazju, biss però ħin kollu meta nkun ma taf kaxxa jagħmel dawk ġirijiet li dawk id-diagonal runs biex jituħu l-ballun, ġieli ma jtuħulux. Għax nerġgħu ngħidu kif ngħidu, kulħadd jaf kemm aħna timna attakkaw minn mal-linji, allura nħobbu nilagħbu l-ballun iktar minn mal-linja milli nagħdu min-nofs. Biss però il-gowl żgur li kien ħaqqu Kai Havertz hekk kien hemm xi plejer biex li kien ħaqqu gowl huwa żgur li ħajkun hu. Niġu għal midfielders l-oħra, Odegaard fl-opinjoni tiegħi wkoll kellu partita verament pożittiva ħafna, dawk il-passi li bejgħatu wkoll il-Saka, iktar ta' passi Saka mill Martinelli. Rice 100 miljun nibqa' ngħidu logħba wara logħba, kien ma jiflaħx Rice ukoll, jiġifieri kieku kien f'siktu iktar ma nafx kien iktar kapaċi kien jagħmel għax fl-opinjoni tiegħi man of the match ukoll u naħseb hu ħada bil-fatt. Rice għalija 100 miljun verament misruq minn West Ham, jgħalli għandu 100 miljun oħra plejer li tal-blieħ immens kapaċi l-logħba tiegħu, id-drive tiegħu, imod kif jiddifendi ċertu dettall żgħir li defensive midfielder tkun trid li jkollu, bħalissa mhux nimmissjaw xejn il-parti laqqas, sa parti wieħed kemm huwa pedina importanti, anke l-mod ta' kif nilagħbu l-logħba tagħna minn wara, però bħalissa xejn mhu jinħass. Jinħass għal squad depth, però fl-opinjoni tiegħi parti ħajkun diffiċli ħafna biex jerġa' jikseb postu għax ħataqla Havertz, ħataqla Odegaard, ħataqla Rice. Hemm ħafna fejn tażel bħalissa. Goals qed jiġu minn kull imkien, xorta nagħmel għandna bżonn striker diġà qed, però problema oħra ma ħataqla minn quddiem u mbagħad terġa'. Bħalissa tissemma Tony l-lum fi għannar. Tony jista' dik xi differenti li m'għandniex, għandu b'saħħtu twil, jiltret, kapaċi jżomm ballun, jiskurja, ġifieri nemmen li jkun ta' pedina wkoll importanti għal-mod ta' kif irdu nilagħbu u nkomplu sejrin f'dan l-istaġun. Apparti minn hekk, id-difiża reġa' kienet soda, clean sheet oħra għal-gowl ir-Raja. Raja fl-opinjoni tiegħi ma tantx kellux jagħmel, fit li kellux jagħmel għamlu sew u mod professjonali ħafna. Ħarablu darba ballun, bħalissa dawn l-affarijiet qed jiġu tagħna spiss mill-goalers tagħna speċjalment, però ma ninsewx li quddiem hemm ħajt li verament diffiċli nagħlaw gowl. L-inqas tim li qajna goals ukoll fil-league, ġifieri dan ju restatement kbir. It-tim qed tkompli jiżvolġi, nemmen li jekk nibqgħu sejrin hekk ħankomplu sal-aħħar ta' Mejju. Importanti li ma ntilfux minn rasna nżommu saqna mal-art kemm jista' jkun u nżommu lil fant kemm jista' jkun fil-quċċata. Kollox għandna is-sibt issa ma' Liverpool u importanti oħra, kif ġajet, tiddemm ċertu affarijiet, però mhux ħadkun l-aħħar dinja anke jekk nitilfu. Nemmen li bħalissa kif diġà qed ukoll ftit timiet kapaċi jirbħulna, jekk tkun tim kapaċi jirbħulna żgur li huma l-Liverpool. Grazzi, dak kien kollox min-naħa tiegħi, se ngħaddu għar-riklami, kif niġu għal riklami ħanisimgħu Karl Parnis bir-reazzjoni tiegħu dwar Bologna u Roma. Grazzi u sammit kulħadd.
Ngħidu għal-aħħar waħda minn Game Breaker. Jekk tixtru rigal tal-minit minn għandhom u tħalluh fl-istabbiliment tagħhom ġewwa Birkirkara, ejjew nhar 23 u 24 ta' Diċembru li ġej fl-istess ħanut. U ser ikun ħadd iżjed minn Santa Claus li ser ikun qed jagħti rigal tal-miliet lin-nefs tagħkom. Mela darba għamlu tmani tixtru rigal minn Game Breaker u mbagħad ħallu f'idejn l-istaff qabbli tagħhom biex jagħtukom esperjenza unika għal matul dan iż-żmien tal-miliet li ġej. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Il-lejla it-tajba għal min ħatkun tajba tiegħi. Mhux se tkun daqshekk tajba għalkemm issadrajt b'din l-altalena li daqqa mmorru tajjeb u daqqa mmorru ħażin. Xorta nħossni diżappuntat bir-riżultat. Jista' jiġi Mourinho, jista' jiġi Dybala, jista' jiġi Lukaku, seta' kien hemm Totti, seta' kien hemm De Rossi, seta' kien hemm kulħadd. Ir-Roma idik li x'jiġifieri meta tgħid ir-Roma idik li. Jiġifieri Ruma sfortunatament m'hemmx dik il-mentalità rebbieħa bħalma nsibu fi klabs kbar bħalma huma l-Juventus, bħalma huma l-Inter, bħalma huma l-Milan. Semmejt il-dawk it-tlieta għax kif qed naraw l-Italja sfortunatament kull men klabs bi-storja huma tlieta u dawn jekk ma jkunx wieħed ikun ieħor. Mhux kulħadd jaf ġara in-Napli fil-liem fuq fil-li f'daqqa waħda qegħdin fl-abbiss minn Champions ta' daw. Possibbli kien miswihom daqshekk jew kien tajjeb daqshekk. Ma dik hija r-realtà tal-futbol Taljan u trid taċċetta. Bl-Inter qegħdin ġustament sewwa fl-ewwel post. Naħseb l-aħjar tim li hemm, ir-riżultati qed jiġu, konsistenza kbira, imma ngħaddu għall-logħba Bologna-Roma. Ġieli jettilkom li jiena bħala bniedem ma nħobbx nibbettja. Imma kieku kont ħanamel tip ta' betting, massimu għal-Roma konna tidro u rebħa l-Bologna. Għalfejn? Diġà sar il-preludju kien. Mela, l-espulsjoni tal-logħba ta' qabel swietna dro li ħadna dro b'miraklu u tqis li tweġġalek Dybala li huwa l-ispirazzjoni tat-tim Romana u l-karru armat Lukaku. Tgħidli allura m'għandkomx plejers bħala żmun li mhux żiena fuq quddiem. Għandna l-Belotti. Biss kif rajna ir-riżultat ta' raġun il-previżjoni tiegħi li l-Bologna jerbħu. Mela, nibdew naraw il-fatturi kollha. Għax di il-futbol bekku sabiħ. Il-futbol bekk huwa speċjalment fejn jidħol il-lig hija xi ħaġa ta' a series of events li waħda ma tistax tinqata' mill-oħra. Mela, għal din il-logħba morna naffaċċjaw Bologna li labu futbol sabiħ. Bologna li mhux tab xejn qegħdin fir-raba post, Bologna li huwa tim sod, iggwidat minn coach tajjeb ħafna, futbol sabiħ, ismijiet kbar m'hemmx,
u di il-fatt li irridu naqtaw aħna għax ikun hemm ismiji kbar bil-forsi li tiġi rebħ le. Il-futbol ma jintlabx bl-ismiji kbar. Il-futbol jintlab bi spiritu kombattiv fejn kulħadd jagħti il-100% tiegħu. Riżultat ġust ta' tnejn b'xejn li ta' l-rebħa lil Felsinej u ġabhom waħedhom fir-raba' post tal-klassifika għad-detriment tal-istess Roma. Kif bdiet il-logħba wara 30 sekonda naraw il-Llorente jagħti indirect free kick u fejn il-goalkeeper panċetab ħafna x'seta' ħoloq diversi problemi. 18 minuta. Renato Sanchez jinqala u jiġi sostitwit. U hawn huma l-affarijiet li qed iddejquni fil-klajm ta' Roma, hawn huma id-dwejjaq tiegħi minħabba l-fatt li dan possibbli Mourinho wasal għamelek. Taf kif inhu plejer imkisser minħabba l-fatt li dan qed isofri minn injuries kontinwi li qed jirriflettulu u jkissrulu karriera. Hija possibbli għażis Mourinho ħallejt li sempliċiment jgħaddu 18 minuta ma stax sibta qabel ma telabux. Mhux tu minja plejer hekk. Mela m'għandux qalb. Wara ħareġ bl-istqarrija tal-apoloġija. U jiddispjaċini ta' bir-rispett kollu lejn kulħadd, speċjalment dawk is-supporters Romanisti li kollu sejrin li jridu l-Mourinho vita. Le, il-Mourinho ma rridux vita. Nispera li Mourinho fit-terminu ta' dan il-kampjonat ma jibqax ma' Roma. Mela dawn affarijiet li tara tal-mistrija tkisser plelek u għajja. F'30 minuta mbagħad rajna azzjoni tajba fejn Belotti wara cross ta' Christensen ta' daqqa ta' ras imma l-goalkeeper għamel miru sew. Seta' kienu koll il-wħeb xejn imma l-affarijiet ma ġewx. Is-36 minuta il-Bologna jmorru minn fuq. Kellek tara l-azzjoni tal-Bologna tisselek qed tilab meta labu fuq il-video games biex ma nagħmilx riklami għal ċerti ismijiet. Kif telgħu? Tal-iċċassar. Goal maħdum perfett, goal sabiħ immens li ta' meritatament lil Bologna il-vantaġġ. Għaddejna għat-tieni taqsima. Is-soltu sostituzzjonijiet li jekk għandu jkun. Biss laqqas ilħaqna iwwarmjajna sew għat-tieni ħaf li wara 3 minuti eżatt fit 48 minuta. Il-Bologna il-doppjaw. Il-doppjaw permezz azzjoni sabiħa kien hemm Christensen kien sventurat u għamel autogol. Ġejna saru xi sostituzzjonijiet biex forsi niddittaw il-logħba ma' logħba li kienet diġà kompromessa. All right. Logħba li diġà kienet mitlufa fl-opinjoni tiegħi. Qabel minħabba diġà bdejna ngħidu għax mhux se jkollna l-Dybala u l-Lukaku, is-sejli inti tkun ħaddiem. X'kuraġġ jagħmellek jekk li mallem jgħidlek li għax m'għandniex il-Dybala u l-Lukaku, tiġabel nilek l-iskuża u inti ħatati qalbek. Jiddispjaċini, Aziz Mourinho. Grazzi tat-tazza, grazzi tal-li wassadna finali f'sentej. Intilfet kif intilfet ma jien nistab għal ġustifikak ma naħsibx. Fis-70 minuta mbagħad rajna daqsxejn ta' reazzjoni fej cross tal-Xaraw li kien indirizzat lejn Belotti imma il-tim tal-Bologna interċettaw sew. Erġajna fid-79 minuta Belotti kellu okkażjoni oħra ta' gowl imma intilfet u fit-88 minuta inalqet jew kważi inalqet il-partita minnaħa ta' Bologna tellaw kontrattak miċidjali u għawta minn jinnota bir-rispett kollu li fil-li Roma kellna l-aqwa difiża fil-li sirna difiża tal-Karawett.
Il-Bologna kellhom ċans tajjeb ħafna li fallew ġifier tort tal-attakkant tagħhom u bekk ma kien fadal iktar xi tgħid dwar il-partita. Biss hemm ħafna xi tgħid fuq ir-Roma, fuq Mourinho. Suppost din is-sena għandna tim personalment li kieku hemm coach ieħor naħseb li nkunu ferm aħjar. Imma aħna hemm waħda biex nippurċinellaw, biex indaħqu, għax hekk nafu. Mela di ta' Renato Sanchez mhux gravi, u mbagħad wara tiġi tiskuża ruħek issej wara kulħadd bravu. Jew God bless, kulħadd għandu tort barra Mourinho. Din l-attitudni mhux tagħmel ġid għat-tim ta' Roma u qed narawh. Dak li ksibna ħeġenu għajnieh. U jew apparti minn hekk naraw ċerti plejers bħal Pellegrini off form. Nibqgħu ninsistu bih għax il-kaptin. Mela ħanodu nismu bl-ismijiet, bl-uċjuħ, bit-tradizzjoni. Il-logħba tal-futbol mhux dik. Issa, il-logħba li ġejja. X'għan għamlu? Hemm Napoli għaċċana. Hemm tim li jrid jikkonferma li għamel is-sena l-oħra. Li beda ħażin. Biss. Ma tżarri li għaf l-ambjent ta' Napoli perswas li dawn ħajġew jkunu challengers kbar issa għarraba post. Post li aħna minkejja din l-iskwadra għamilna. All right. Qegħdin nissoffokaw biex nilquh. Jiddispjaċini ma r-rotta ta' Roma trid tinbidel. Dan l-istaġun għalija huwa diġà staġun kompromess. Apparti minn hekk ukoll reġgħet misna il-polza mal-Feyenoord li mbagħad dak ħarretna di kummenti dwarha. Biss nipprova nifhem u ma nistax, onestament tajt qalbi u nispera li f'dawn id-diskursati ta' wara l-partita jerġa' jkolli ftit kulur u animu aħjar għax dir-rata ma naħsibx li waslu sew. Inselmilkom u nawguralkom lejta misliħ. Plassek nixtieq nirringrazzja dejjem lill-sponsors tagħna. Nitlobkom biex tagħmlu użu minnhom għax bis-saħħa tagħhom aħna ma nkunux nistgħu inkomplu din is-sensiela. Inselmilkom u l-lejl tajjeb.